Fis-sigħat li ġejjin mistennija tittieħed deċiżjoni dwar jekk hux se jkun pajjiżna li jilqa' il-grupp ta' immigranti li ġew salvati fil-Baħar Mediterran. Dan wara li fl-aħħar sigħat il-bastiment Aita Mari immexxi mill-għaqda mhux governattiva Spanjola Salvamento Maritimo Umanitarjo telled 93 persuna abbord. L-ewwel rapporti jindikaw li l-immigranti salvati 37 minuri, 40 raġel u 16 mara li 3 minnhom qed jistennew tarbija kienu fuq dajsa li kienet għarriħa. Fl-aħħar sigħat inħolqot ukoll kontroversja dwar dajsa oħra b'91 immigrant abbord kif ġew injorati t-talbiet tal-għaqda mhux governattiva Alarm Phone biex jiġu salvati. Dan minkejja li kien rappurtati li d-dajsa qed tagħmel l-ilma u kien hemm immigranti li diġà waqa' fil-baħar. Jidher li kienu biss il-Libjani li rrispondew għat-telefonati tagħhom, iżda l-awtoritajiet Libjani qalu biss li ċ-ċentri tad-detenzjoni tagħhom huma mimlija. L-aħħar wasla ta' immigranti f'pajjiżna seħħet fil-bidu ta' dan ix-xahar meta l-Forzi Armati ta' Malta wettqu ħidma ta' salvataġġ ta' 47 immigrant maqbuda bejn sema u ilma fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta. Il-wasla ta' dawn kienet is-sitt waħda mill-bidu tas-sena. B'hekk l-ammont ta' immigranti li ddaħlu f'pajjiżna fl-2020 diġà laħaq il-550 persuna.